jien bil-forsi għandi bżonn ftit ħelu matul il-ġurnata tgħidli tibżax. Jiena Marika Kassar u din hija l-istorja tiegħi. Ġejt għand Ritjen, ma ġejtx propju għalija, ġejt għax ħeġġiġt lir-raġel biex jiġi bdejt ngħidlu għandek bżonn li tonqos, għax ovvjament jien ma kellix, imma jiena minn għalija li kont naf kollox, kont li mmur niġri għand nutritionist lawn u lem u ovvjament jekk ma jkollokx il-will li tagħmel xi ħaġa ma tagħmelix. Imma bdejt niġi mar-raġel hawnhekk, ovvjament biex inħeġġeġ lilu u s-sistema bdiet taħdem għalija, ġifieri r-riżultat bdejt narah, ġifieri jiena ġejt hawnhekk ħafna iktar peace milli għandi llum u nemmen li kieku verament inqiegħed moħħi hemmhekk inqas ħafna iktar peace, imma li sib differenti hawnhekk jiena il-mod kif taġixxi miegħi Ritjen. Ġifieri ngħix ħajja fil-għodu sa filgħaxija mimlija xogħol, il-ħajja tiegħi impenjata immens, nieħroġ fil-għodu nsol filgħaxija. U Ritjen ġifieri dawn kollha ngħidha skuża għax ma nsibx ħin niekol, imma tmur għal kif nixtieq naħdem jien, mhux riġida li tgħidli le bil-fors trid tikolek, ma tistax tikolek, ġifieri Ritjen jiena ngħidilha jien bil-fors għandi bżonn ftit ħelu matul il-ġurnata tgħidli tibżax f'dik it-tbissima allura mela tajjeb għalija hawnhekk. Jiġifieri rnexxieli iva, rnexxieli naqqas ammont ta' peace inħossni ħafna tajjeb anke biex nittrenja u x'naf jien. U nemmen li jekk nagħmel iktar moħħi hemm u nisma' verament minn dak li tgħidli Ritjen, niġi ħafna iktar aħjar milli qed issa.